iridu. Kultant iridu. Ejħa namlu biċċa jingħatu. Live counseling. Mela, xem tajjeb fil-ħajja tiegħek preżenti issa, xem tajjeb fil-ħajja tiegħek. Normalment iwieġeb xejn, kollox ħażin. Kollox ħażin. Aħna hekk aħna żventurati, familja żventurata, donnu misħutin. Jew inkellem ħafna nies, hemm ħafna nies bajnejhom fuq. Mela, ħan niswa. Ajurin. Minutu għada, jienu ma rridx, is-sekondu għada, min jinsaqsejtek, xem tajjeb. Inti mort li, fuq dak kollu li taħseb li huwa ħażin palissa, jien irridek taħseb fuq xem tajjeb fil-ħajja tiegħek palissa. Semmi li oġġett wieħed li hemm tajjeb fil-ħajja tiegħek palissa. So moħti kellha tarbija, pereżempju ħadna gost bih. Mela diġà għandna xi ħaġa tajjeb, jiġifieri u r-relazzjoni tiegħek ma' oħtok kif inhi tajba? Tajba ta' dejjem kienet tajba minn konna żgħar. Tajjeb ħafna. Mela, tista' taħseb fuq xi ħaġa oħra li huwa tajjeb fil-ħajja tiegħek palissa? Ma ommi tirrispettani tħobbni wkoll. Tajjeb, mela relazzjonijiet s'issa li Relazzjonijiet fil-post tax-xogħol li ta' jgħiru għalija. Itlaqhom dawk għalissa. Mhux qed nitkellmu. Kellu promotion ma ħadtiex. Minuta iqaf, ma rridx nitkellem fuq dawk għalissa, irrid fuq l-affarijiet it-tajbin bħalissa. Sewa, u semmejt li xogħol, għandek xogħol sewa ngħid? Ej, mela għandek xi tip ma għandek paga dieħla sewa? Isgu. Tajjeb, għandek saqqa fuq rasek? Saqqa fuq rasi. Għandek fejtejx? Tal-dar missieri jiena. Imma għandek fejtejx? Żgur. Tajjeb, ma żgur għalik. Imma għal min nies fid-dinja laqas għandhom fejn joqogħdu. Vera. Sewa, mela dak huwa xi ħaġa tajjeb pożittiv, għandek imħalla fuq xi xtorqod. Għandna 8,000 familja u m'għandha huma 60 dar u hija wieħed minnhom hu. Hija nifhmek, imma again ma rridx nitkellem fuq affarijiet li taħseb li huma ħażin. Erġajt mortli. Għandek raġun. Ir-raġuni huwa irridek taħseb fuq affarijiet tajbin. Għax inti minuta li tagħmel 16 sekonda titkellem fuq xi ħaġa tajjeb, automatikament tibda tiftakar affarijiet oħrajn li huma tajbin ukoll. Ħanejlek tajbin. U nista' garantilek li jekk inkomplu tajbin. U pereżempju nafer baħna lik il-ħamru. Tajjeb. Ħadna gost. Mela, xi ħaġa tajjeb fil-ħajja tiegħek. U 15 ilu tlajt nara l-United ukoll. Tajjeb ħafna. Għandi żewġ tieħbib tiegħek kemm jirrispettawni. Mela diġà qed naraw. U bekk għalhekk importanti, għaliex ma ħanejlek għaliex din importanti. U issib xi ħaġa tajba. Għax ħafna drabi u ħafna iżjed faċli taħseb fuq l-affarijiet ħżiena, milli taħseb fuq l-affarijiet tajbin fil-ħajja tiegħek. U meta tibda taħseb fuq l-affarijiet ħżiena, kif għadtek 16 sekonda, tiġġenera ħsieb ieħor li huwa ħażin, u tiġġenera oħra li huwa ħażin, u tiġġenera oħra ħażin, u f'daqqa waħda ġurnata tiegħek spiċċat imdejqa. Meta inti jekk tibda ġurnata b'mod ieħor, u tibda taħseb fuq l-affarijiet tajbin, għax kultant laqas narfu kemm hemm affarijiet tajbin.